Jekk xi ħadd isib li s-sindki tal-Gżira u tal-Qala għandu jinforma mill-ewwel lill-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS l-aħħar li dzeru kien fil-protesta nazzjonali xebbajtuna tas-Sibt li għadda. Dan qalu l-eks Ministru Laburista Evarist Bartolov f'post fuq Facebook wara li għal darb'oħra il-PBS se tkun akkużati li xandar dak li qabillu minflok kien imparzjali. Waqt il-protesta nazzjonali tas-Sibt li għadda organizzata minn numru kbir ta' qdiet ambjentali tkellmu fost l-oħrajn is-Sindku Laburista tal-Qala Paul Buttigieg u s-Sindku Laburista tal-Gżira Konrad Borġmanxe. Iżda minn segwa r-rapportaġġ tal-PBS lanqas bisra l-interventi ta' dawn iż-żewġ sindki li indirizzaw il-protesta għaliex fl-ebda ħin ma semma li dawn tkellmu. Fi kliem sempliċi l-kritika tas-Sindki Laburisti lejn il-Gvern ġiet kompletament iċċensurata mix-Xandir Nazzjonali u l-unika indikazzjoni li dawn iż-żewġ sindki kienu preżenti huwa filmat ta' 2 sekondi f'servizz ta' kważi 2 minuti. Barra minn hekk waqt dan is-servizz il-PBS fl-ebda ħin ma ġab il-folla kollha li kienet preżenti għal din il-protesta. Protesta li attendew għalija eluf ta' persuni. Iżda minn flok huma ddeċidew li jġibu ftit nies mill-qrib sabiex tingħata l-perċezzjoni li għal din il-protesta ma kienx hemm wisq attendenza. Xahar wara li ieħor il-PBS tikompli jpinġi stampa differenti ta' diversi stejjer u dan qed jissokta minkejja diversi kundanni mill-awtorità tax-Xandir. Nies li għandhom għal qalbhom ix-Xandir Nazzjonali irrimarkaw ma' dan l-istazzjoni li dawn it-tip ta' manuvri u manipulazzjonijiet juru li l-PBS għadu maħkum il-gvern ta' Roberta Bela u ż-żewġ sindki ġew ċensurati għaliex riċentament ħadu azzjoni dwar deċiżjonijiet ambjentali ħżiena fil-lokalitajiet tagħhom.